Fi żmien ix-xahar diġà kien hemm 5 kumpaniji lokali u internazzjonali li ġabru sejħat interess għar-restawru l-operat tal-faċilità tal-films fir-Rinella. Dan tħabbar waqt is-sessjoni gvern li jisma' tal-Ministeru għat-Turiżmu fejn il-Ministru Edward Zamit Lewis iddeskriva dan l-interess bħala turija tal-fiduċja fil-potenzjal tal-industrija li din is-sena kibret brata fenomenali. Iżda din mhijiex l-unika industrija li qed tirreġistra rekordi din is-sena. Il-Ministru Zamit Lewis tkellem dwar l-industrija tal-cruise liners li tul din is-sena ġabet f'pajjiżna rekord ta' 640,000 passiġġier li qattaw il-jum f'pajjiżna. Figura li ma tiġix inkluża meta jingħaddu l-ammonti ta' turisti li jżuru pajjiżna li din is-sena żdiedu wkoll. It-turisti mistennija jkomplu jiżdiedu sena d-dieħla anki permezz tiktar rotot minn u lejn pajjiżna. Il-Ministru Zamit Lewis fakkar li żieda fit-turisti tfisser ukoll żieda fuq il-piż ambjentali u infrastrutturali tal-pajjiż. Għaldaqstant tnieda fond immirat għalhekk. Dawn il-flus se jkunu ring-fence, ġifieri il-flus se jkunu dedikati għat-turiżmu biss. Flimkien mal-MHRA u mbagħad ħaniddeċiedu kull sena x'ikunu proġetti ta' priorità. Minn 2017 nixtiequ li naraw mhux proġetti li jibdew, proġetti illi jseħħu f'żoni turistiċi li ngħidu isma' kemm kienet importanti illi daħħalniha. Tul il-laqgħa semma wkoll il-bżonn tiktar nies imħarġa fis-settur turistiku u hawn isemma l-investiment li qed jagħmel il-Gvern fl-istudenti tal-ITS. Fost l-interventi li saru spikka dak ta' Joseph Gallia, rappreżentant tal-Air Malta, li konferma kif il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru qed tagħmel passi pożittivi. Sajf li għadda minn April sa' Ottubru l-Air Malta sa' żiedet in-numru ta' passiġġieri li ġarret lejn u lil Malta fis-sajf 2015. Da juri li ċertu azzjonijiet li ttieħdu biex nattiraw iktar nies li jużaw l-Air Malta qed ikunu suċċess. F'interventi oħra, fosthom ta' sidien tal-lukandi u tal-ħwienet, ħareġ ċar kif permezz t-industrija tat-turiżmu iktar b'saħħitha sar iktar possibbli li huma jinvestu u jidħlu f'public-private partnerships. U għalhekk irrimarkaw kif it-tkabbir tan-negozji tagħhom hija xhieda ta' kif Malta għandha ekonomija b'saħħitha.